Għaddejja ħidma fil-winery tal-Gvern fil-Busquet biex fil-ġimgħat li ġejjin tibda topera dan bilan li tagħmel testijiet u tagħti għajnuna lill-industrija tal-inbit biex il-vitikultura tibqa' għaddejja u tissaħħaħ. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdés waqt żjara fil-kumpless ta' Delikata f'Raħal ġdid. U beda l-proċess biex jiġu installat il-magni. Dak il-proċess issa tlesta, il-magni huma lesti u fi żmien ftit ġranet oħra ser jibdew isir it-tasir tal-inbit għat-testijiet. Barra minn exit jgħid li l-Gvern għaddej bil-ħidma flimkien mal-industrija lokali biex il-prodott Malti jkompli jtejjeb il-kwalità tiegħu u l-bejħ. Dan b'mod partikolari fir-realtà tal-lum fejn l-industrija Maltija qed tikkompeti ma' prodotti mid-dinja kollha. Minnaħa tiegħu id-direttur maniġerjali tal-kumpanija, Vincent George Delikata, qal li l-industrija lokali batiet midħul fl-Unjoni Ewropea e kif tilfet kull protezzjoni mill-kompetizzjoni ma' prodotti importati. Ma nalebda protezzjoni u l-imbijaw huwa bil-kapaċità tal-Malti, bil-kapaċitajiet tal-bdiewa, it-380 bidwi li għandna ngħidulhom il-partners tal-winery. Pero jemmen li l-industrija lokali xorta qed tissaħħaħ dan anke permezz ta' 70 ħaddiem fil-kumpanija tiegħu u 380 bidwi li qed ikabru 20 tip ta' eneb fuq medda ta' 1500 tonna. Bħalissa l-konsumatur Malti huwa espost għal 18 il-varjetà ta' enba. Vincent Delikata spjega kemm il-konsumatur Malti sar aktar esiġenti. Il-konsumatur Malti huwa espost għall-importazzjoni tal-imbejjed mid-dinja u għaxira li il-konsumatur Malti li huwa dejjem iktar eżiġenti jkun jista' jieħdu imbejjed Malti magħmulin minn daw il-varjetajiet.